Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Nsellem lill-morda, l-anzjani, dawk waħedhom u telespettaturi kollha li naqdu magħna f'dan il-ħin għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Għabel xejn nuru l-fidi tagħna fis-salib illi l-Mulej jrid juża bħala għodda tas-salvazzjoni tagħna, l-ħelsien tagħna u flimkien nroddu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Waqt li Malta llum tiċċelebra jum il-ħelsien, il-Knisja qiegħda tfakkarna propju din il-ġimgħa il-ħelsien li ġabilna Ġesu permezz tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Jista' jkun li xi drabi aħna bħal Ġuda u bħal Pietru kif se nisimgħu fl-Evanġelju tal-lum nonqsu minn din l-imħabba tagħna lejn Ġesu. Però ejjew fil-bidu tal-quddiesa narfu l-ħtijiet tagħna u niedma minnhom nitolbuh jaħfrilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komputi li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox. Għatina li niċċelebraw sewwa il-misteru tal-passjoni tal-Mulej biex jistħoq ilna naqalaw il-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Issimgħuni Gżejjer, għatuni widen, popli mbeda. Il-Mulej mill-ġuf sejjaħli, bil-ġewwieni ta' ommi ftakar f'ismi. Għamilli f'ommi xabla misnuna taħt id-dell ta' idu ħbieni. Għamel minni f'leġeġ maħtura fil-barzakka tiegħu ħbieni. U għalli, Iżrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun imfaħħar. U jiena għedt, għal xejn inkeddejt, u fix-xejn ħlejt saħħti. Ma fidejn il-Mulej il-kawża tiegħi, u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. Issa tkellem il-Mulej li minn ġu fommi għamilni għaddej tiegħu biex għandu ireġġa' lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid.
għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej, u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribù ta' Ġakob u traġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jiena nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Flimkien? Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken ma jkolli qatt għax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni. Flimkien? Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' ken għalija, inti wet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija, Alla tiegħi, ħarisni minnit il-ħażin. Flimkien? Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti sidi it-tama tiegħi, mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi int ħatni. Flimkien? Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek il-jum kollha l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. Għalkemm jien stess ma nafx kif noddhom. O Alla, sa minn żożiti int għallimtni u jien sissa għad ninxandar ġubijietek. Flimkien? Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Islim għalik, Sultan tagħna, li qatt għar-rieda ta' missierek, ħaduk biex isalbuk bħal ħaruf ġwejjed għall-qatla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, waqt li kien fil-mejda mad-dixxipli tiegħu, Ġesu ħass ruħu jitħawwad u stqar bil-miftuħ: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Id-dixxipli qabdu jħarsu lejn xulxin ma jafux għal min qal hekk. Wieħed mid-dixxipli tiegħu dak li Ġesu kien iħobb kien ma' ġenbu fuq il-mejda b'rasu ma' sider Ġesu. X'mun Pietru għamillu sinjal u staqsih għal min qiegħed jgħid. Dak kif kien mindu tek fuq sider Ġesu staqsih min hu mulej. Wieġbu Ġesu: dak li għalih se nbill din il-loqma ħobs fil-platt u nagħtijielu. Imbagħad bil biċċa ħobs u qabatu ta' lil Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota. Ġuda ħal biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Għallu Ġesu: dak li se tagħmel għamlu u ddumx. Imma ħadd minn dawk li kienu fuq il-mejda ma kien jaf għalfejn qallu hekk. Billi Ġuda kien il-kaxxir, xi wħud stħajlu lil Ġesu jgħidlu mur ixtri dak li neħtieġu għall-festa jew biex imur jagħti xi ħaġa lill-foqra. Dak wara li ħa il-biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra kien bil-lejl. Kif ħareġ Ġuda, Ġesu qal: bin il-bniedem huwa igglorifikat issa u permezz tiegħu huwa igglorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu qed jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. Uliedi, ftit ieħor se ndum magħkom, intom tfittxuni u bħalma għadt lil Lut hekk ukoll ngħidu issa lilkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qallu Xmun Pietru: fejn sejjer mulej? U Ġesu wieġbu: fejn sejjer jien int għalissa ma tistax tiġi miegħi, imma tiġi warajja aktar tard.
Għallu Petru, għaliex mulej, ma nistax niġi miegħek issa. Għalik jiena nagħti ħajti. Wieġbu Ġesu, inti tagħti ħajtek għalija? Tassew ngħidlek li s-serduq ma jkunx idden qabel ma tkun ċħadtni 3 darbiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Matul din il-ġimgħa, il-Knisja fl-ewwel qarib tippreżentanna il-profeta Iżajija. Għandna siltiet sbieħ li jinqraw il-bieraħ, illum, għada u fil-ġimgħa l-kbira. Huma siltiet speċjali f'dan il-profeta, huma 4 kantiċi, poeżiji illi jitħattu kollha fuq il-qaddej ta' Alla. Minnu dan il-qaddej ta' Alla hemm differenti, jinterpretaw b'mod differenti. Jista' jkun li qed jitkellem fuq il-poplu kollu ta' Iżrael. Ġieli qed jitkellem ukoll fuq il-Messija. Però żguri li l-Knisja dawn il-poeżiji tqiegħdhom għal Ġesu li hu wettaq dawn il-kelmiet illi nsibu f'dawn il-poeżiji ta' Iżajija. Però huwa wkoll sfida għalina bħala segwaċi ta' Ġesu biex naraw kif aħna nistgħu nkunu għaddejja tal-mulej. Illum fis-silta li smajna hemm ħaġa li forsi aħna l-koll ukoll nistgħu ngħaddu minnha. Dan il-qaddej tal-mulej huwa dak li qed jipprova jagħmel dak li jrid Alla minnu. Però fl-istess ħin jinduna illi qisu mu qed jagħmel xejn. Qisu kif ngħidu bil-Malti qed jażaq fl-ilma. Jien qed fil-fatt jgħid il-profet Iżajja, jiena qed għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħħti. Kemm drabi jista' jiġrilna aħna wkoll illi minkejja li nkun qed nippruvaw nagħmlu r-rieda ta' Alla inħissuna qisna ma għamilna xejn. Però Alla jidħol u jgħid lill-profeta biex jagħmillu l-kuraġġ, biex jagħmillu l-qalb. U jgħidlu tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribu ta' Ġakobb u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għal ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Għalhekk bil-ħila ta' dan il-profeta, il-Messija, dan il-qaddej ta' Alla ma jaqtax qalbu għax Alla se jkun miegħu u se jwassal il-bxara tajba lill-oħrajn. Ovvjament din il-kelma dawl għal ġnus insibuha anki fil-bidu tal-Evanġelju ta' San Luqa fuq fom Xmun, meta Marija u Ġuseppe ħadu l-binhom Ġesu biex jippreżentawh fit-Tempju. U profeta Xmun qal, issa mulej tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi-sliem għax għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek. Dawl biex idawwar il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Ovvjament qed jgħid għal Ġesu. Ġesu li huwa id-dawl li jagħti l-ħajja tas-sew. Huwa hu id-dawl tagħna, hu li jrid immexxina. U fl-Evanġelju ta' San Ġwan insibu ħafna drabi dan il-kuntrast bejn id-dawl u d-dlam, id-dawl u d-dlam. U llum fl-Evanġelju propju insibu din il-ħaġa. Ġuda wara li kiel mill-ħobs li taħ il-mulej jeldinna San Ġwan minnu fih ħareġ il-barra. Kien bil-lejl, dlam. Mhux biss id-temp imma il-ħin tad-dam, imma id-dlam li kellu minn ġewwa. Fil-fatt però San Ġwan irid jurina wkoll illi għalkemm aħna bħala bnedmin nistgħu nunqsu għandna il-limitazzjonijiet tagħna u nistgħu niżbaljaw, però jgħidilna xi ħaġa oħra illi Ġuda ma ġixxiex biss minn motivi tiegħu, hemm xi ħadd ieħor li qed jimbuttaħ għal ħażen. Fil-fatt
ftit qabel din is-silta insibu li wara li Ġwanni jistaqsi l-disċiplu l-maħbub jistaqsi l-Ġesu minnu, Ġesu jgħidu il-dak li sentih il-biċċa ħobs suntilu, jgħid imbagħad bil-biċċa ħobs u qabatu tal il-Ġuda ta' Xmum l-Iskarjota. Ġuda ħa il-biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Daħal fih ix-xitan. Ix-xitan huwa dak li lilna inħilna il-kapaċità illi nimxu wara Ġesu, li naċċettaw id-dawl ta' Ġesu u jidaħħalna fid-dlam ta' dnub u tal-ħażen. Wara dan mhux biss insibu lil Ġuda ma anki Pietru illi jonqos. Pietru illi kellu ħafna entużjażmu biex jimxi wara Ġesu, però illi l-entużjażmu tiegħu ma jarafx dak li Ġesu qed jgħidilhom. Qed jimmaġina l-glorifikazzjoni ta' Ġesu bħala xi ħaġa li hija ta' trionf. Mentri Ġesu meta qed jgħid se jkun glorifikat qed jifhem li se jitbaxxa, se jservi, se jmut fuq is-salib. Imbagħad jasal it-trionf tiegħu, però Pietru ma dan il-ħaġa ma jifhimiex. Anzi jgħidlu l-Ġesu, għaliex ma nistax niġi għalik? Għalik jien nagħti ħajti. Tagħti ħajtek bil-kliem faċli, imma fil-fatti mhijiex daqshekk faċli. Niftakar Dun George Preka kien spiss kien jgħid fil-pritki tiegħu paroli għandna waqt il-prova kollox. Waqt il-prova kollox. Ovvjament aħna il-koll bħal Ġuda u bħal Pietru ikollna tentazzjonijiet tagħna, però l-mulej dejjem lest biex jaħfrilna. Jalla aħna bħal Għaddej li semmilna Iżajja, anki jekk naqgħu, anki jekk jiġu mumenti ta' dlam fil-ħajja tagħna, ma naqtawx qalbna. Nerġgħu induru lejh u niftakru illi l-mulej qiegħed magħna biex jagħtina d-dawl tiegħu u id-dawl tal-ġnus. Mhux ta' bxejn illi l-Konċilju Vatikan it-tieni uża din il-kelma dawl tal-ġnus biex fil-bidu tad-dokument illi jitkellem dwar il-Knisja, Lumen Gentium. Il-Knisja għaliex trid turina li Ġesu huwa id-dawl. Però aħna qegħdin nieħdu dan id-dawl ta' Ġesu mhux biss biex idawwal il-ħajja tagħna, imma biex permezz tagħna Alla jkompli jdawwal lill-oħrajn. Ħalli l-koll niksbu tassew il-ħelsien. Il-ħelsien mid-dnub, mill-ħażen u anke mill-mewt. Għal kull bniedem Alla għandu pjan ta' għena u xejn ma jista' jġib fix-xejn ir-rida tiegħu ta' salvazzjoni. Nafdaw fih u nitolbuh aħna u ngħidu Salvana Mulej. Salvana Mulej. Kristu, fi Kristu int ħabbejtna għall-aħħar. Ejn lill-komunitajiet insara biex jagħtu xhieda ta' ibnek Ġesu imsallab. Nitolbu. Salvana Mulej. Mulej, int titlobna naqduk bimħabba, imma aħna nippreferu nkunu moqdija. Biet mill-qalb ta' kull bniedem li hawn fid-dinja laċ għal poter li jassar u jeqret. Nitolbu. Salvana Mulej. Fil-leħen tal-fqir u l-batut Mulej, inti semmalna l-leħen tiegħek li jitlob minna ħniena u ġustizzja. Għamil li ħadd fostna ma jbati minħabba l-indifferenza tagħna. Nitolbu. Salvana Mulej. Fl-Ewkaristija aħna naqsmu l-istess ħobs. Għati lilna li qed nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni li naqsmu wkoll il-ferħ u n-niket ta' ħutna li niltaqgħu magħhom fit-triq. Nitolbu. Salvana Mulej. Nitolbu wkoll illum għall-poplu Malti u għawċi sabiex fuq l-eżempju ta' Ġesu narfu tassew id-dawl tiegħu u nibqgħu mixjin waraj ħalli niksbu il-veru ħelsien. Nitolbu. Salvana Mulej. U Alla missirna, tħares lejn id-dnubiet tagħna imma lejn l-imħabba ta' Kristu ibnek li waslitu biex imut għalina fuq is-salib u
li miegħek jgħix u jsaltana l dejjem ta' dejjem. Amen. Biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bisliem mulej lejn is-sagrifiċċju li l-familja tiegħek se toffrilek. Bħalma inti tagħtina sem bid-doni qaddisa tiegħek, hekk ukoll għamel li naslu għall-milja kollha tagħhom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha ibnek salvana u l-qawmien glorjuż tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej, fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp,
mal-Apostli, ma' San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien ejjew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħarisx lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf talla li jneħħid nubit tad-dinja. Ħen dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, wettaq l-qlub tagħna fit-tama li int bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem għad tatina l-ħajja ta' dejjem, kif juruna l-misteri qaddisa li ċċelebrajna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. L-lum hija jum nazzjonali nagħlqu bil-innu nazzjonali l-talba l-innu Malti.
Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Allum imxejna wara xbija ta' Ġesu, tar-Redentur. Nistidinkom biex nitolbuh għad-don tal-paċi fid-dinja. Biex tieqaf ir-reba, tieqaf il-vjolenza, jieqaf il-qtil tal-innoċenti u jkollna jiem ta' sliem u paċi. O Ġesu Redentur tagħna, ħenna lina u jieqaf magħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw li kontemplaw l-ewwel misteru tat-tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-batija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erbiħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames l-aħħar misteru tad-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrina dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lilek ingħaltu, għaliex aħna t-turufnati u li teba. Lilek nittniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmoħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o ħelwa Verġni Marija. L-intenzjoni tal-Papa. Missirna li int fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina
u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak. Imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-vokazzjonijiet fil-Knisja, saċerdoti, missjonari, reliġjużi u anki familji tajbin. Missierna li jint fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistru fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina, Kristu ħniena. Kristu ħnina, Mulej ħniena. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana, Missier etern Alla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Ta' Kristu. itlob għalina, Il-Knisja. itlob għalina, Tal-ħniena. itlob għalina, Tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, It-tama. itlob għalina, L-iżjed safja. itlob għalina, L-iżjed nadifa. itlob għalina, U xebba. itlob għalina, Bla teba. itlob għalina, Li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Tal-aġeb. itlob għalina, Tal-pariri tajjeb. itlob għalina, Ta' min ħalaqna. itlob għalina, Ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Sant. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' lavorju. itlob għalina, Dar ta' d-der. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġġ itlob tal-imniktin. għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostoli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana imtella s-sema. itlob għalina, Sultana tar-Rużarju Mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. ħenna għalina, Itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk. Dingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Miki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tal-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla
fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerraw fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Slim għalik, San Giuseppe, ħarris tal-Fiddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek għall-qalb imqazza tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Giuseppe għarus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.